Il-Partit Nazzjonalista huwa xhieda ta' tqejjid ta' pedament sod għall-preżent u l-futur ta' pajjiżna. Is-serje ta' suċċessi li kellna huwa xhieda li mexxin il qudiem. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley fl-aħħar sessjoni tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema flimkien għal pajjiżna. Ir-rapport ta' ħidma illi preżentajna għal din l-ewwel sena ta' tmexxija ġdida din is-sena, l-ewwel sena sħiħa l-2018 huwa xhieda ċara ta' viżjoni, ta' pjan fit-tul anki għal partit tagħna. Kif għad diġà kienet ħidma intensiva, kienet numru ta' passi meqjusa, ta' suċċessi żgħar, imma xhieda fuq kollox ta' tqejjid ta' pedament sod, kemm għall-preżent u kemm għal-futur. Clyde Pooley qal li fl-ewwel sena ta' tmexxija ġdida, il-Partit Nazzjonalista kellu l-ogħla livell ta' tesserament fl-aħħar 13-il sena. Din is-sena twaqqaf ukoll il-programm ta' taħriġ politiku Future Leaders. Dan fil-waqt li bħala partit ġie assugurat li 15% tal-eżekuttiv tal-partit ikunu żgħażagħ. Smajtkom kollha tirringrazzjaw lill-partit. Le, aħna nirringrazzjaw lilkom għax intom qed iġġeddu lil dan il-partit. Intom qed ittuna din l-opportunità, intom qed tagħmluna partit żagħżugħ. Timmaġinawkom xi tragwardi tistgħu tilħu fil-5 snin, fl-10 snin illi ġejjin. Għalikom, għall-partit tagħkom, imma wkoll għal pajjiżkom. Għax intkom għalhekk nazzjonalisti, għax il-pajjiż l-ewwel u qabel kollox. Is-Segretarju Ġenerali sostna li fuq naħa għandna l-Partit Nazzjonalista li huwa partit ta' idejat kontra gvern nieqes mill-idejat. Is-sena li għaddiet, l-ewwel sena ta' tmexxija ġdida, il-Partit Nazzjonalista kien diġà beda jħejji u jippubblika att ta' idejat u proposti. Fosthom 50 proposta għal budget, proposti ekonomiċi, proposti dwar il-bidja, dwar il-qbila, dwar il-kura tal-kanċer, dwar l-istudenti bid-disleksja, dwar il-work-life balance, proposti dwar l-iskar tal-kostruzzjoni u għall-ambjent aħjar, proposti għal għawdex u finalment 80 proposta biex intejbu l-konsilli lokali. Il-partit hemm qiegħed bil-ħidma tiegħu ta' kuljum mill-partit mid-Dar Ċentrali, mill-Parlament, mit-toroq tagħna, il-partit hemm kien, hemm għadu u hemm se jibqa'. Xprun ta' din il-ħidma kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Mhux il-kap tagħna kien Adrian Delija illi fetaħ kawża kostituzzjonali kontra l-Avukat Ġenerali fuq il-każ Grant. Mhux il-kap tagħna kien illi fetaħ kawża biex l-isptarijiet pubbliċi li bih il-gvern bir-ribas itihom lura lill-poplu Malti. Mhux Adrian Delija kien illi ressaq il-mozzjoni biex niddiskutu b'urġenza il-każ tas-17 Black. Mhux Adrian Delija kien li ressaq mozzjoni għal inkjesta indipendenti dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizja. U mhux Adrian Delija kien illi waqqaf mozzjoni biex art pubblika f'San Ġiljan tgħaddi baxbax għand il-privat bil-boqxiex lejlet il-miliet. Spjega kif għandna gvern li falla f'diversi aspetti. Falla meta behem ilu kisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Falla fl-ambjent għalunna dirty man of Europe. Ħammeċ l-arja, ma kienx kapaċi jimmaneġġja l-iskart. Falla milli jeqret il-faqar bl-eruq u xniexel kif wiegħed fl-2013. U minflok spiċċajna bil-homeless, spiċċajna bil-food banks. Falla meta ma benix imqar appartament wieħed tal-housing soċjali f'6 snin. Falla meta ma rnexxilux irrazza l-loli tal-ħajja u għandek anzjani, familji li mhux kapaċi ilaħqu maż-żidiet li qed jiżdiedu bratola mill-pagi. Falla meta ma qritx il-prekarjat, imma l-kontrarju jimporta iċ-cheap labor. Is-Segretarju Ġenerali insista New Labour is no Labour. Il-Labor tal-lum m'għandux roħ soċjali. Dan il-gvern mhux talli ma ħoloqx middle class ġdida, imma talli ħoloq underclass ġdida. Faqar ġdid, working poor, illi tgħix f'garaxx jew f'karozza. Clyde Pooley temm id-diskors tiegħu billi qal li fl-elezzjonijiet ta' Mejju il-Partit Nazzjonalista se jibda bħala l-underdog. Iżda dan ma jaqtax qalb il-Partit Nazzjonalista. Għax dif diġà
għalina aktar ma' ċirkostanzi jkunu għabsin, akbar se tkun id-determinazzjoni tagħna u tal-partit tagħna li nagħmlu dak li għandna nagħmlu għalina, għall-partit tagħna u għall-pajjiżna. Melejja ningħaqdu flimkien u nagħmlu l-ħaġa ġusta fil-25 ta' Mejju, naħdmu flimkien għalenija biex niksbu l-ikbar riżultat possibbli għal dan il-partit u għal dan il-pajjiż.